Bħalma jagħmlu kull sena, membri tal-Korp tal-Pulizija qed itellgħu wirja tal-ġimgħa l-kbira fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana. Fl-eżibizzjoni, il-pubbliku jista' jammira rappreżentazzjoni simbolika u tradizzjonali tal-aħħar ċena, kif ukoll kwadri magħmula mill-melħ fost l-oħrajn. Minbarra d-dettall fl-eżibizzjonijiet artistiċi taċ-ċenaklu u tal-kwadri tal-melħ, wieħed jista' jammira wkoll armatura li tradizzjonalment naraw milbusa fil-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira. Iżda b'differenza għal dawk li naraw fil-purċissjonijiet fit-toroq tagħna, f'din l-eżibizzjoni naraw armaturi magħmula mill-kartun. Fil-wirja wieħed jista' jara l-proċess ta' kif issir din l-armatura. Fl-istess wirja wieħed jista' jara wkoll set ta' vari tal-ġimgħa l-kbira. Din il-wirja se tkun miftuħa għal pubbliku kuljum bejn it-8 ta' filgħodu u s-7 ta' wara nofsinhar u bejn l-4 u 8 ta' filgħaxija. Nhar ħames ix-xirka il-wirja se tkun miftuħa bejn it-8 ta' filgħodu u nofs il-lejl, filwaqt li fil-ġimgħa l-kbira tiftaħ mit-8 ta' filgħodu sal-5 ta' wara nofsinhar. Nhar Sibt il-Għid il-wirja tkun miftuħa bejn it-8 ta' filgħodu u s-7 ta' wara nofsinhar u bejn l-4 u 8 ta' filgħaxija, u Ħadd il-Għid tkun miftuħa bejn it-8 ta' filgħodu u nofsinhar.